Lejli jħor bla dawl, għal darbohra diversi residenti esperjenzaw problema fil-provista tal-elettriku u l-ħamis fil-axija kien imiss lill-qriema u l-iżrira. Fil-fatt kienu diversi l-persuni li tkellmu ma' Net News u li rrapportaw kif reġgħu spiċċaw mingħajr provista tal-elettriku. Anke fuq il-medja soċjali diversi kummenti jiġdu r-rabja ta' bosta persuni li spiċċaw mingħajr provista tad-dawl fl-qel tas-sajf u f'nofs heat wave. Din is-sitwazzjoni ta' ħsarat u interruzzjonijiet fil-provista tal-elettriku ilha tkaxkara l-aktar minn ġimgħa f'diversi lokalitajiet u qed toħloq inkonvenjent kbir għar-residenti. Bil-Ministru Mirjam Dalli xorta tibqa' tgħid li skorretti meta ngħidu li qed jinqata' d-dawl. Skorretta tgħid li l-familja tikollhom ta' kuljum it-tuħ fl-elettriku. Dan il-Gvern naqqas il-tuħ tal-elettriku. Iżda r-realtà tan-nies hija kollox differenti, mhux biss tuħ tad-dawl iżda anke żoni fejn l-elettriku qed jasal voltaġġ baxx ħafna bħal fil-każ tal-Baħrija. Hawnhekk f'din l-erja l-Baħrija li hija magħrufa bħala l-gwiedi erja innambatu b'low voltage, voltaġġ baxx minn Ġunju. Anke s-sajf lieħor kellna din il-problema, però innutajna din il-problema das-sajf żdiedet. Mela suppost ikonna voltaġġ ta' 240 u niżla tal-173. Mela, beginning of June ir-rapportajna mal-Enna Malta li għandna din il-problema. Ma smajna xejn ħlief biss dawna numru ta' rapport biex nifollow jawa u dejjem Works in progress. Jidher li din is-sitwazzjoni ta' djar li qed ikollhom low voltage mhijiex biss problema n-nies li jgħixu l-Baħrija iżda anke f'lokalitajiet oħrajn. Dan kollu qed jikkawża mhux biss inkonvenjent iżda anke ħsarat fl-appliances u s-sistemi tad-dawl. Meta jkollok voltaġġ baxx, inti qed ikollok ħsara fl-appliances, infatti jiena diġà għandi xi ħsara f'xi apparat elettroniku li għandi d-dar. Low voltage hija problema qarmi meta jinqata' d-dawl. Għaliex low voltage l-appliances mhux qed jieħdu l-kurrent biżejjed kemm għandhom bżonn. Kif fisser il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech permezz ta' post fuq Facebook, fl-eqel tas-sajf eluf ta' familji għadhom ta' kuljum qed jesperjenzaw tuħ ta' dawl jew voltaġġ baxx li ċaħħadhom minn servizz bażiku. Bernard Grech insista li dawn il-familji għandhom jiġu kkumpensati kemm jista' jkun malajr.